30 persuna kienu reġistrati bħala pożittivi għal coronavirus fl-aħħar 24 siegħa. Fl-istess perjodu 28 kienu meqjusa li fiequ u l-każi attivi għal daqstant huma 745, żieda marġinali fuq il-jum ta' qabel. L-awtoritajiet ħabbru wkoll li kien hemm żieda fil-persuni rikoverati fl-isptar illi telgħu għal 32. Jiżdiedu wkoll il-persuni fl-ITU u issa huma 3 dawk li qed jingħataw il-kura għall-effetti tal-COVID. Intant hekk kif il-Ministru tas-Saħħa ħad deċiżjoni li ftit li xejn jibqa' joħroġ dettalji dwar is-sitwazzjoni tal-COVID f'pajjiżna, il-pubbliku ma għandu informazzjoni dwar kemm saru swab tests fl-aħħar sigħat u lanqas numri totali ta' każi ġodda u ta' fejqan sa mill-bidu tal-pandemija. Ittieħed ukoll deċiżjoni simili dwar id-dożi tal-vaċċin u n-numri ta' persuni mlaqma b'mod sħiħ hekk kif issa nafu biss it-total ta' dożi li nataw sa mill-ewwel tilqima u l-ammont ta' boosters li nataw fl-aħħar sigħat li kienu 1320.